Ingħata bidu għall-ewwel edizzjoni tal-Iskola Kuratorjali organizzata mill-Fondazzjoni V18. Din l-iskola tagħmel parti mill-Valletta International Visual Arts Festival u se tkun qed toffri numru ta' lectures għall-istudenti Maltin u barranin. Spjegalna aktar dwar dan id-direttur artistiku Ray Filvella. Bażikament il-kors huwa miftuħ għall-artisti għall-nies li huma interessati fl-arti, għan-nies li ġejjin mill-kamp tal-istorja tal-arti u tal-edukazzjoni. Huwa kors indirizzat lejn suġġett li qatt irid jiżviluppa u Malta li huwa curating. Ray Filvella fisser il-kunċett ta' dan is-suġġett. Curating ifisser kif torganizza exhibitions, kif torganizzahom madwar kunċett, madwar problema li tkun riċerkajt. Tul il-programm mifrux fuq 7 tiem se jingħataw lectures minn kelliema internazzjonali li huma ġejjin minn istituzzjonijiet Ewropej. Madwar 90 student ser jassistu għal dan il-kors. Fil-fatt kellna madwar 90 student illi applikaw u kellna anki numru ta' nies minn barra li applikaw qegħdin hawnhekk magħna llum biex ikunu studenti f'dan il-kors. Din ser tkun opportunità l-istudenti biex jippreżentaw l-ideat u x-xogħlijiet artistiċi tagħhom lil kelliema. Barra minn hekk 3 kuraturi mill-Olanda ser iqattaw ġimagħtejn jirriċerkaw fuq l-arti kontemporanja f'pajjiżna. Iċ-chairman tal-V18, Jason Mikallef, saħaq fuq l-impenn tal-Gvern li jissaħħaħ is-settur tal-kreattività u tal-kultura f'pajjiżna biex jintlaħaq livell ta' eċċellenza fil-qasam artistiku.